B'investiment ta' €300,000 beda x-xogħol fuq l-ewwel fażi tal-Master Plan għall-Bajja ta' Xlendi. Din il-fażi tinkludi r-riġenerazzjoni ta' 23 binja tas-sajjieda li jinsabu fi Pjazza Anfori u li nbnew fis-snin 70. Ix-xogħol se jikkonsisti f'tibdil tas-soqfa, travi kif ukoll installazzjoni ta' membrin u bdil tal-aperturi b'oħrajn ġodda. Il-Ministru għall-Għawdex Justin Caruana spjegat ix-xogħol li se jsir fuq strutturi oħra li huma kkundannati. Ir-riġenerazzjoni ta' żona sħiħa fejn qed nitkellmu fuq il-boat houses ta' sajjieda fejn il-Ministeru għall-Għawdex qed jinvesti madwar €300,000 biex jiġu riġenerati mill-iħnet dawn il-boat houses. Dawn huma faċilitajiet għas-sajjieda u qegħdin ninkludu xogħlijiet kemm strutturali kif ukoll anke bdil ta' membrane u wkoll anke tibdil ieħor illi jkun hemm bżonn minn żmien għal żmien fl-operat tal-sajjieda tagħna. Apparti minn hekk, mistenni li jsir xogħol ta' restawr tal-faċċati kollha kif ukoll se ssir installazzjoni ta' sistema ġdida ta' dawl dekorattiv sabiex tikkumplimenta Pjazza Anfori li ser isir xogħol fuqha aktar tard matul din is-sena. Dan huwa mod ta' kif il-Ministeru għall-Għawdex qed jaħdem billi jindirizza diversi bżonnijiet, diversi setturi, però hawnhekk qed nitkellmu fuq riġenerazzjoni ta' żona sħiħa. Il-Master Plan taż-żona ta' Xlendi mistenni li jindirizza diversi aspetti inkluż it-tindif tal-wied. Wara li tingħalaq il-konsultazzjoni, l-aħħar fażi ta' dan il-proġett se tinkludi użu aħjar tal-ispazju li jeżisti max-Tajta ta' Xlendi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.